Aldo Micallef Grimaud ħalla 70 sena. 70 sena li matulhom il-pittur rabat ismu qabel xejn mal-portraits, self-portraits u portraits ta' diversi personalitajiet, eglesjastiċi u politiċi, fosthom ta' Sir Maurice Dorman u Sir Winston Churchill. L-elf ta' Aldo Micallef Grimaud tiġbor fiha spektrum wiesa ta' espressjoni fl-arti, arti sagra u fil-knejjes, it-toroq tal-belt u l-pajsaġġi sbieħ madwar Malta u Għawdex, nudi u still life. Aldo Micallef Grimaud bħall-artisti l-oħra ta' żmienu, fi snin 50 u 60 tasemu bi studi u maskri grotteski fil-Karnival ta' Malta u ħasem f'kompetizzjonijiet tad-diżinn tal-bolli u posters fosthom għall-Lotterija Nazzjonali ta' Malta. Hemm ħafna x'wieħed jgħid dwar dan l-artist Aldo Micallef Grimaud. Jiena niftakru fl-istudio tiegħu meta konna nagħmlu xi feature għal Meander, dejjem ġentili, kemm fi kliemu kif ukoll femilu. Ġentlom li kien ipitter dejjem. Għalinna aktar dwar Aldo Micallef Grimaud u l-arti tiegħu il-professur Louis Lagana li kien il-kuratur tal-wirja li saret matul Settembru il-Muża. U tradizzjonalista, però ħafna għamilna dil-wirja aktar u iktar apposta biex nuru li hu wkoll kien iħoss li kienet qed issir tibdila fl-istil x'kien qed jiġri barra minn Malta, l-impressjoniżmu li kien ġa għadda, ukoll żviluppi oħrajn ikbar dak jgħidu modernizm, is-surrealiżmu dak kollu li beda jiġri fl-Ewropa, allura ridna luru wkoll. Fil-fatt għandna żewġ kwadri hawnhekk illi jirrappreżentaw il-Aldo illi kien ġa beda jħoss illi hemm forma ta' tibdila. Però u xorta baqa' fl-istil tradizzjonali. Jiena nqasmu fi 3 partijiet. Għandek l-ewwel parti l-influenza qawwija ta' Edward Caruana Dingley u huwa. Għax it-tnejn kienu jgħalmuh. U ovvjament l-istil jiġbaħ ħafna min jixtri l-ktieb jinduna illi hemm xepp ħafna fil-landscape speċjalment ta' Caruana Dingley. Mbagħad hemm fażi illi iktar hija isa impressjonista, però wkoll romantika fl-istess ħin, jiġifieri hu rnexxielu jikkrea stil romantiku, soċjali, ngħidulu, realista naturalment, però bit-timbru tiegħu, jiġifieri bl-istil tiegħu li hu oriġina f'dawk iż-żminijiet. Ma ninsewx li Aldo wkoll ġie kkommissjonat fi knejjes. Santu Istin, pereżempju, hija waħda minnhom. Allura hu l-arti reliġjuża kienet tinħass qawwija fix-xogħlijiet tiegħu. F'din il-wirja għandna The Message, hija l-annunzazzjoni kif nafuha, l-Annunciation, u hemm kodri oħrajn reliġjużi li jirrappreżentaw ftit, għax dana tant għandu uvrna ngħidulu bl-Ingliż, kbir, illi impossibbli li f'din is-sala tpoġġi kollox jew ħafna mix-xogħlijiet tiegħu, din hija biss selezzjoni. Nudi għandna rappreżentat fit-tnejn hawnhekk, wieħed tal-bidu, meta kien l-School of Art u liħor iktar tard. Huwa ritrattista kif qegħdin naraw importantissimu. Forsi ħafna għandhom din l-idea żbaljata. Aldo kien, u neqpa' nsostni sal-aħħar illi Aldo kien wieħed mit-top, wieħed mill-aqwa portrait painters illi kellha Malta f'dak iż-żmien sakemm għex naturalment sal-2010. Wara qegħdin taraw kwadru li hu kellu biss 15-il sena meta għamlu, jiġifieri kien għadu żgħir u hemmhekk inħassu wkoll anke dak il-chiaroscuro Edward Caruana Dingley u l-portraits tiegħu. Fuq in-naħa l-oħra wkoll portrait ieħor illi jirrappreżenta l-mixja tiegħu l-istil kif beda jinbidel. Mal
Mal-wirja Heritage Malta ħasbu wkoll li joħorġu pubblikazzjoni dan il-volum The Artistic Legacy of Aldo Micallef Grimaud, 1925-2010. Volum fuq kidba ta' Louis Lagana u kapitlu minnhom miktub minn Nadine Micallef Grimaud, waħda mill-luliet ta' Aldo Micallef Grimaud li kienet il-moħħ wara din il-wirja. Niftakar li kelli xi four sittings tiegħu għaliex mhux bħal ħadd ieħor qed ippinġi hekk, le, tħanna fid-dettall storja ta' ħajjitna, nieħdu gost nitkellmu ma' xulxin, jieqaf nieħdu kafè, nsaqsih kif xaddej minn ħajtu u miegħi l-istess. Allura fih ħareġ oġġett personali iktar milli portrait tiegħi. Għax għatijaj, għazbis kon noħroċ u ta' kon zaħira, kon ninżel l-studio tiegħu u nuqgħod idejh ħannarax minn fejn minn xejn kif ħalaq dal-painting bellezza u għalija dik kienet il-spunt fejn bdejt impinġi ta' zaħira u għandek miegħek bniedem artist li qed jikkorreġik għall-aħjar tiegħek stages minn ċokon u ovvjament bajt nistudja imma thanks to him u anki tal-mama, il-mama kif inti artista wkoll, kont imur id-dar u nsibhom it-tnejn ipinġu u jien irid impinġi bħalhom ta' tifla li kont u ma kinux jgħidu li le, kienu jagħmlu li l-easel tiegħi bil-kwadru tiegħi jafu x'xirid u nipprova nikkopja minn tal-mama jew tal-papa skont il-mood li kien ikolli dak iż-żmien. Konna noħorġu, impinġu, kun nar ta' ħadd u anke festi, il-ħamsa kemm aħna. U mbagħad meta kellna l-arajjes kienu jiġu magħna u meta kellna tfal kienu noħduhom ukoll. Studja ħafna, id-dawl, id-dellijiet, anki l-espressjoni emottiva ta' dak il-moment, kif ħareġ il-forma, kif ħareġ il-baħar, kif ħareġ il-sħab, kif ħareġ il-linja, da Aldo huwa magħruf għalhekk. U jien naħseb il-pożizzjoni tiegħu huwa grazzi wkoll għal Heritage Malta illi oġobhom ituna l-possibilità illi nuru lill-pubbliku Malti l-importanza ta' dan l-artist għalija artist kbir. Illi impoġġih jiena ma' dawk bħal Camilleri, Antoine Camilleri, u oħrajn ta' żmienu. Huwa wkoll kien fil-klassi, fl-istess klassi, qed insemmi l-Antoine Camilleri, fl-istess klassi. Fil-fatt huwa għamel portrait tiegħu u qiegħed hawnhekk.